Waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għat-Turizmu Klejtin Bartolo u mill-Kap Iżguttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turizmu Karlo Mikallef tħabbar li tim tal-futbol tan-nisa tal-Manchester United se jżur Malta għal-training camp bejt 3 u 8 tax-xar pala parti minn dan il-program ta' tahriċ nar il-ġima 6 tajannar, Manchester United se jilabbu parti ta' taħbiberija kontra it tim lokali ta' nisa ta' Birkirkara fit-towni bedzina stadium. Itħul għaldin il ta se il ta' sejkun blaħlas. il kap zguttif tal-autorita għal-turizmu Karlo Mikallef għal-l-ħidma sa' biexnatu viżibiltà internazzjonali l pajizna u l-brand visit molta u għaspet li għaddeja ħidma fuq u kontinuament. Semma kif it training camp ta' team ta' nisa ta' Manchester United se biex pajizna jistabili xiruħu bħala destinazzjoni ideali għal kull forma ta' turizmu sportif. fil waqt li pajizna u sħubija jaslu fid-djar tal-miet ta' eluf ta' ammiraturi ta' Manchester United. Mikallef tkellem xie fissru għal Malta avvenimenti bħal dawn. E fissru turizmu importanti xur ta' xitwa fejn il turizmu jkun iżjed xajman minn xur oħra. Jkun liħa l-lokandi ta' għana, s-saplers jahdmu fil turizmu, pero minn kun promozjoni ta' pajizna fil pajiz li jkunu ġej minnom dawn it-timijiet u dan il-żjara ta' Manchester United, il-żjara ta' timijiet uħra bħal li ħajkun għadini parteċipaw f'Tip Sport, ħajkun promozzjoni għawija ta' pajizna fl-Ingilterra, fil pajizja tal-Vant, tal-Europa u anke kol uh, fil-dinja tal-futbol in ġenerali. Il-ministru Clayton Bartolo għall żjara tat tim ta' nisa ta' Manchester United f'Malta hija impenċar li l-ftejm li jeżisti bej vizit Malta u Manchester United et wassal biex igawdi il-pubbliku sportif mod ġenerali u għall li suċċess li għedin nixbu fit-turizmu rridu inroddu l-ura b'entużjażmu l-poplu billi inkomplu nattiraw uħut mill-laqwa ismijiet fid-dinja sportiva għat training kemm f'pajjiżna. Il-ministru Bartolo sostna fuq l-importanza ta' din ix-xorta u aktar imħejji għal ġejjieni. L-inizjattivi ma jaqtaw xejnu fil-fatt ta' ħna għedin naħdmu biex nibnu fuq is-suċċessi li diġa ksibna. Apparti iz żjara ta' tim ta' Manchester United ta' nisa, ser ikollna u it-Tip Sport Cup, li s-serri tkun edha t-intlab f-pajizna din id-darba b Internazzjonali internazjonali u għaparti minn eksar u kollu kol inizjattivi mux biss fil-futbol, izda anka fejitħol water polo u ċiklizmu. Dan kollu juri, kem pajizna kapaxi jkun ċentru ta' ċellenza għal-turizmu sportiv sabiex bek bekk, aħna la' fil waqt nattiraw daw timiet lej pajizna, nkomplu njihdu il-marketing li jemżon biex nkomplu nkastru unżidu t-turizmu ta' Malta.